Stqarrijiet li jesprimu preokkupazzjoni minnaħa tal-unions tal-pajjiż fosthom il-GRTU u l-MHRA wara dak li seħħ f'pajjiżna fl-aħħar sigħat. Il-Kamra tal-Intrapriżi Żgħar u Medji l-GRTU qalet li l-avvenimenti ta' dawn l-aħħar ġranet huma tankwit kbir u stqarret li l-komunità kummerċjali imħassba ħafna li dak li qed jiġri se joħloq instabilità kbira għal qagħda ekonomika u kummerċjali. Il-Union fakret li reputazzjoni ifraġli ħafna u qed tiġi attakkata. Il-GRTU komplet l-istqarrija tagħha billi qalet li l-prezz tal-korruzzjoni u l-allegazzjonijiet ta' korruzzjoni jitħallsu mill-pajjiż kollu kemm hu u li negozji leġittimi u persuni onesti li jirrappreżentaw il-maġġoranza assoluta u li jaħdmu qatih biex jaqalgħu l-għajxin tagħhom se jintlaqtu minn dak li qed jiġri. Il-GRTU tkompli li diġà kienet wissit aktar kmieni din is-sena li l-membri tagħha kienu qed iħossu l-pressjoni tal-effetti fuq ir-reputazzjoni ta' pajjiżna u qalet li l-avvenimenti ta' dawn l-aħħar ġranet se jkomplu jiggravaw is-sitwazzjoni. Il-Union talbet aktar responsabilità politika u qalet li aktar dewmien se jwassal għal aktar ħsara. Minnaħa tagħha l-Assoċjazzjoni tal-Lukandi u Ristoranti l-MHRA qalet li l-mexxejja ta' pajjiżna jeħtieġ ipoġġu l-interess nazzjonali l-ewwel qabel kollox f'kull deċiżjoni li hemm bżonn tittieħed fil-ħin li ġej. L-istqarrija komplet li dawn huma żminijiet ta' sfida u bla preċedent għal Malta u jeħtieġ li jiġu indirizzati b'deċiżjonijiet għaqlin sabiex ikun żgurat li s-saltna ta' dritt tirrenja u sabiex inġibu għaqda u mhux firda bejnietna. Dan tkompli l-istqarrija huwa l-mument tal-verità u issa aktar minn qatt qabel irid isir kull sforz biex issir il-ġustizzja. L-MHRA qalet li Malta tinsab f'punt kritiku u li tista' toħroġ minnu biss jekk is-saltna ta' dritt tkun dik li tigwida d-deċiżjonijiet li jsiru u twissil jekk isiru żbalji fil-mod kif tiġi maniġjata din is-sitwazzjoni dan jaf ikun ta' teddida serja s-suċċessi li pajjiżna rnexxielu jikseb b'tant sagrifiċċji tul numru ta' snin. L-MHRA temmet l-istqarrija tagħha b'appell sabiex inħallu s-saltna ta' dritt tmexxina l qudiem.